Il-kandidat tal-Parlament Ewropew u deputat tal-Partit Nazzjonalista David Stellini spiċċa imbarazzat bil-kbir bl-aġir tal-kollegi tiegħu fil-partit. Dan der meta kienet jieħu sehem fil-programm Realtà. Iffaċċjat bir-riżoluzzjoni ta' Roberta Metsola u sħaba kontra Malta, David Stellini kien skomdu iżda iġġustifika l-aġir billi qal li l-MPs tal-PN ma ħadmux biss fuq dik ir-riżoluzzjoni. Metsola u David Kaza u Francis Zamid-Dimek ma ħadmux biss fuq din riżoluzzjoni. Fil-waqt li ammetta li r-riżoluzzjoni ta' Roberta Metsola tista' twassal biex ikun hemm teddida għal vot ta' Malta fil-Kunsill Ewropew, Stellini qal li l-Partit Nazzjonalista ma jaqbilx ma' dan. Aħna bħala Partit Nazzjonalista ma naqblux li ikollna artiklu 7 kontrina. Issa, li rrid ngħid Metsola ma tirrappreżentax il-Partit Nazzjonalista? Cyrus. Metsola kitbita? Mafus fuq il-fatt li Metsola id-deputat tal-PN u għalhekk ma jistax jinfiret minna, Stellini prova jfarfar. Jiena ma ġejtx hawnhekk nattakka lil kollegi tiegħi biss u laqqas beħsibni nagħmilha. Ġifieri tistennix minn għandi. Ġifieri dawk huma kollegi tiegħi u jiena nixtieq anki nesponi x-xogħol ieħor li għamlu. Però fl-istess ħin kellu jammetti li r-riżoluzzjoni ta' Metsola jista' jkollha riperkussjonijiet fuq pajjiżna. Ikolla reperkussjonijiet iva, inti jekk inti toħroġ riżoluzzjoni tal-Parlament Ewropew, imbagħad il-Commission ħatoħroġ il-Country Report u l-Country Report ħajjieħu konsiderazzjoni r-riżoluzzjoni tal-Parlament Ewropew. Iva jkun hemm repercussions. Sabiex jaqbes għal dak kollu li għamlu gvernijiet nazzjonalista, David Stellini spiċċa jgħid li mhux problema li l-pajjiż kien spiċċa fi proċedura ta' deficit eċċessiv fi żmien il-PN. Daħaltuna f'excessive deficit procedure. Imma, ma naħsibx li Malta biss kienet f'excessive deficit procedure. Obda sekk ma ġara xejn ta' li kellna excessive deficit procedure. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.